Inselmilkom. Illum it-tlieta 5 ta' Jannar. Nilqakom għal Qudiesa u Rożarju immexxija minn Patri Martin Mamo, Franġiskan Kapuċċin li ġie ordnat saċerdot 29 sena ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar il-miraklu tal-5 ħobżiet u ż-2 ħutiet. Mulej, inti l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandek ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fik ma jkun qatt bilaċċ. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U tal-lum fil-Vanġelu skont San Mark għandna kelma qawwija ħafna fejn Ġesu jitħassar lin-nies. Ġesu għandu ħannina kbira lejn kulħadd dak kollu li jiġrilna fil-ħajja. Għalhekk illum f'dil-Qudiesa si jekk inti marit, si jekk inti għandek xi gwaj fil-familja fuq ix-xogħol, inħarsu lejn Ġesu fl-Ewkaristija li qed jitħassarna u jmissna permezz ta' din l-Ewkaristija. Qabel nibdew dil-Qudiesa ħa nitolbu maħfra l Ġesu tan-nuqqasijiet tagħna. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, ibnek il-waħdini, der fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permezz tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu kif minn barra wkoll bl-għajnejn tal-ġisem arafnieh bniedem bħalna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla hu imħabba. Dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabna hu u bagħat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan, biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Jinżel minn muntanji s-slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu u jsalva l-fqajrin. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Issaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf fl-art. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Imulej batni wassal il-bxara tajba l-fqajrin
u nrott il-ħelsien lill-maħqurin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien x'ħin niżel l-art mid-dajsa Ġesu ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom. Għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Meta kien sar il-ħin ġmielu, resqu d-dixxipli tiegħu qalulu dan post imwarrab u ġasar ħafna ħin. Ibagħthom ħajmorru fl-irtsieset u fl-irħula tal-qrib jixtru xi ħaġa x'jieklu. Iżda waġibhom għatuhom intom x'jieklu. Qalulu. U aħna se mmorru nixtru b'200 dinar ħobs biex nagħtuhom x'jieklu. Imbagħad staqsihom xi kemm għandkom ħobs. Morru waraw. Meta saru jafu qalulu 5 u 2 ħutiet. Imbagħad ordnalhom qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda ġema fuq il-ħaxix aħdar. U n-nies inxteħtet fl-art 100 u 50. Uħa l-5 ħobżiet u 2 ħutiet, refajnejh lejn is-sema bierek, qasam il-ħobżiet u ta' il-kisriet lid-dixxipli tiegħu biex inawluhom lin-nies qudiemhom u qasam ukoll iż-2 ħutiet bejniethom ilkoll. U kulħadd kiel u xeba u ġabru l-bċejjeċ li fadal mill-ħobs u l-ħut u mlew 12 qoffa. U kienu 5,000 raġel b'dawk li kielu mill-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Mela Ġesu bat l-apostli biex jipritkaw u l-apostli ħadu gost jipritkaw u meta ġew lura għadu jirrakkontaw il-Ġesu x'esperjenza kellhom waqt li qed jipritkaw. U Ġesu ħa gost bihom u qallhom imxu mmorru f'post imwarrab. Ħa noqogħdu għall-kwiet waħedina. Ġesu kellu ħabta kif imur għall-kwiet waħdu mhux l-ewwel darba anke f'kapitlu 4 ta' Mark. Ukoll Ġesu ħadhom f'post imwarrab u qatt ikellimhom fuq is-saltina. Imma ġara li n-nies indunat li Ġesu mar f'post imwarrab bid-dajsa u x'għamlet in-nies? In-nies inġemet marret qablu in-naħa l-oħra tistennih ġej bid-dajsa. U Ġesu kif wasal l-art ra l-ħafna nies u tħassarhom. Ġesu għandu qalb tal-ħniena. Bħalma missier iħenna l-uliedu hekk iħenni l-mulej Alla tagħkom, Salm 103. Ma kitxihomx, anke meta ġew it-tfal, kien jien ġew it-tfal ħdejja, ma kitxihomx. Għallhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna tas-sema. Ġesu lin-nies tħassarhom. Imma ma qatx jitħassarhom biss, kif ukoll ma qatx jitħassar biss il-lebrus kif insibu f'Mark kapitlu 1. Il-lebrus Ġesu wkoll tħassru imma messu fejqu. Anke l-armla ta' Najm ukoll Ġesu tħassara, imma tħassarix biss imma għajmilha l-bina mill-mewt. Anke f'post ieħor f'Mattew kapitlu 8 Ġesu tħassar 4,000 ruħ ukoll temaħħom bil-ħobs u l-ħut. Illum għandna di l-okkażjoni fejn Ġesu tħassar il daw in-nies u qallhom poġġuhom ġema 50-50, 100. Irridu naraw dal-miraklu li seħħ illum u ntoħkulur dal-miraklu fil-kuntest ta' Salm 23, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqedni, fejn l-ilma fejn is-srieħ jieħodni, hemmhekk u jrejjaqni. Ġesu daw in-nies li qiegħdhom bil-qiegħda u temoħħhom bil-ħobs u l-ħut
rejjaqhom. U hawnhekk ħafna eżegeti jispjegaw dal-miraklu fil-kuntest ewkaristiku. Fil-fatt anke l-istess verbi li jintużaw fil-Vanġelu tal-lum, Ġesu ħal-ħobs, qasam, ratti l-ħajr u ta' ma l-istess verbi li jintużaw fil-quddisa meta nikkonsagraw kif għamel Ġesu fl-aħħar ċena, qasam, ratti l-ħajr u ta'. L-Ewkaristija mela hija ċentru, il-fus, il-pern tal-ħajja tagħna. Ġesu qallhom lin-nies imbagħad, qallhom intom qegħdin tfittxuni għax kiltu xbajtu. Tħabtu mhux għal l-ikel li għaddi, imma l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Kien qed jitkellem għal nifsu. U dajjeb li nistaqsu inti fil-ħajja tiegħek, fil-problemi tiegħek, fil-mar tiegħek. X'inti tfittex minn Ġesu? Li tieqaf mill-mart, li tfiq, li tieqaf mill-problemi, jew li inti tikkonċentra fl-Ewkaristija, Ġesu Ewkaristija li huwa l-fus reliġjon tagħna u nintmantnu bl-Ewkaristija. Il-Bejatu l-ġdid Carlo Acutis li sar bejatu milux f'Ottubru kien jgħid l-Ewkaristija hija triq li twassalni għall-ġenna. U jekk Ġesu qed jistaqsi kif saqsa lil Madalena pereżempju, x'inti tfittex mara? Jekk Ġesu jistaqsi kif saqsa lis-soldati meta ġew għalih fil-Ġetsemani, lil min qegħdin tfittxu? Ġesu meta jistaqsik d-domanda, int se twieġeb. Ir-risposta tkun qed infittex lilek il-ħobs tal-ħajja ħanejx bik, ħanitmantna bik. U dan l-awguri tiegħi llum fil-ħsieb tal-Vanġelu. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtikom is-silem. U tieni tolbu lill-Alla missier l-imħabba li bat il-libnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. Ħalli aħna ngħixu l-impenn nisral li nħobbu l-xulxin kif ħabnu. Għalhekk se ngħidu flimkien din it-talba. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Ħanitolbu għall-insara lajċi li jiddedikaw ħajjithom għal qadi minn l-imħabba disinteressata taħuthom il-bnedmin ngħidu. Mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Ħannitolbu għall-mexxija tal-ġnus biex jifhmu li l-paċi u l-ġustizzja huma possibbli jekk ikun hemm l-imħabba u r-rispett għad-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Ħannitolbu għall-popli li jissofru l-ġuħ u l-mart u għall-organizzazzjonijiet internazzjonali li jikkordinaw il-ħidma umanitarja ta' għajnuna. Nitolbu mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Ħannitolbu wkoll għall-komunità nisranija li tiltaqa' biex titmaltna bil-kelma ta' Kristu u bl-Ewkaristija, ħalli taqdi bil-ħnina u bl-imħabba lil minu bil-ġuħ għall-verità tal-Evanġelju. Nitolbu mulej l-imħabba tiegħek issuqna. Qegħdin taħt id-del ta' Marija hawnhekk wara jew ġbija tal-Madonna, naqdu dawn it-talbit tagħna u ngħidu flimkien Ave Marija. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ejmen idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħinna tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nisqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Narfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu l qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qbtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn raj ħebati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik liħal kalċin reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutina li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli,
ma' San Franġis tas-Sisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikkun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. Iddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-aqda li jint trid fija. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Minn qalbkom għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek beħ stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidina. Amen. Inmulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u qafmana. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma' t-talb tagħna. Ġesu tweret għalina biex ikun l-Iben tiegħek bħalna. Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitina, ħelisna min-nar tal-infern. Ħol ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-arresenu fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikkun li trid int kif is-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma' t-talb tagħna. Ġesu twelet għalina biex ikun Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern.
ħol ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie morbut mal-kolonna u magħha flaġellat. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum affrilna d-dubietna bħalma naffru l-minuħati għalina id-daħannix fit-tiġrib iż-seħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu tweret għalina biex ikun niben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħol ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum affrilna d-dubietna bħalma naffru l-minuħati għalina id-daħannix fit-tiġrib iżdeħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santiss Marina l-inti jomna li kismat tal-btana Ġesu twelet għalina biex ikun iben tiegħek bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sinim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santiss Marina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu twelet għalina biex ikun iben tiegħek bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib. Wara 3 sigħat tal-agonija, Ġesu miet għal bnubietna biex jifdina. Missirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-inti jomna li kisma tal-talb tagħna, Ġesu tweret għalina biex ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Inselmu l-omna Marija u bil-qalb nedula Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajjaħlewa it-tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teħva. Li lek titnidu aħna li nikbu nolfu fejdan il-wittadmu. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejn dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Warina wara dan it-truflament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina qaddisa Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltinatek, ikkull tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affridna tnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħan nitolbu għall-erweħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-misreħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattal tagħna, Missier etern Alla, ħen għalina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spirtu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qaddusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tori ta' David, itlob għalina, tori ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-medimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina,
farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. sultana tal-familja. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina għaddisa Alla Biex ikun jisħaqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bil-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġini, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Erażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om,
Imberek San Giuseppe, arus kastismu tagħha. Imberek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 1281. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Inselmilkom.